Fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena kienu aktar minn 10 miljuni il-persuni li vjaġġaw bit-trasport pubbliku. Numru li jfisser żieda ta' 15% meta mqabbel man numru ta' passiġġiera li vjaġġaw b'tal-linja fl-istess perjodu tas-sena l-oħra. Din iż-żieda kienet irreġistrata fil-kategoriji kollha tal-klijenti, jiġifieri ma kinux biss it-turisti li vjaġġaw aktar b'tal-linja, iżda anki l-Maltin bl-użu tat-tal-linja card. Fil-fatt dawn tal-aħħar żdiedu b'10%. L-adulti li jużaw it-tal-linja card matul l-ewwel 3 xhur tas-sena żdiedu bi 13% u l-istudenti żdiedu bi 12%. Fejn tidħol it-tal-linja card tal-istudenti kważi nofs dawk li jużawha għandhom aktar minn 18-il sena, xi ħaġa li tindika kif iżdiedu dawk li għalkemm għandhom l-età li biha jistgħu jġibu l-liċenzji tal-karozza xorta qed jażlu li jivvjaġġaw bit-trasport pubbliku. Il-popolarità tat-tal-linja card komplet tikber b'7,000 reġistrazzjoni ġdida fl-ewwel 3 xhur tas-sena. Żdiedu wkoll il-passiġġieri li jużaw is-servizz ta' spiss. Fil-fatt, meta ġew mqabbla n-numru ta' passiġġieri li għamlu aktar minn 60 vjaġġ matul l-ewwel 3 xhur fl-2017 u fl-2016 kien hemm żieda ta' 7%. Fi sqarrija Malta Public Transport qalet li fix-xhur li ġejjin il-kumpanija se tkun qed tintroduċi aktar karozzi tal-linja flimkien ma' servizzi speċjali li mistennija jwasslu l-passiġġieri fid-destinazzjoni tagħhom f'ħin iqsar.